Miexi b'ritmu tajjeb ix-xogħol fuq il-bini ta' 84 appartament ġdid tal-akkomodazzjoni soċjali fis-Siġġiewi, tant li x-xogħol jinsab 6 ġimgħat qabel l-iskeda. Fl-aħħar ġimgħat tlestew il-pedamenti u beda x-xogħol fuq il-bini ta' 100 garax li se jkunu inklużi fil-bini. Il-proġett tal-Awtorità tad-Djar qed isir fuq medda art mifruxa fuq aktar minn 2700 metru kwadru. Il-proġett se jinkludi wkoll ċentru għal ħarsien ta' tfal u shelter għall-anzjani. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem is-sit, is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li dan il-proġett se joħloq ukoll sens komunitarju. Li ċertament ser jgħinu mhux biss biex innaqsu l-waiting list, imma wkoll indaħlu sens ta' komunità. Dan is-sit li huwa wieħed minn 16 li fuqhom se jinbnew aktar binjiet ta' akkomodazzjoni soċjali huwa ddiżinjat u ppjanat taħt id-direzzjoni tal-Projects Plus. Il-Ministru Konrad Mizzi, responsabbli minn Projects Malta, qal li l-prijorità fi proġetti bħal dawn hi li f'Malta jkollna akkomodazzjoni affordabbli. Aħna rridu li n-nies dejjem javvanzaw, li social housing tkun hemmhekk bħala għodda, però meta ma jkollok bżonna mbagħad tavvanzaw tmur għal home ownership. U qed infasslu biex ngħidlek strateġija biex nassiguraw li dan iseħħ. Is-Segretarju Parlamentari Galdes innota l-kritika tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-housing u semma kif kienet l-oppożizzjoni stess li ħolqot burokrazija żejda biex ixekkel ix-xogħlijiet fis-Siġġiewi. Filli l-Adrian Daly jikkritika l-Gvern għaliex mhix qed ilest il-proġetti malajr. Imma mill-banda l-oħra jkun sindku nazzjonalista li jagħmel burokrazija żejda, jappella kontinwament anke quddiem il-mepa biex iwaqqaf il-proġett. Ix-xogħol f'dan is-sit mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena d-dieħla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.